Il-budget 2025 se jkun qed jiġi ppreżentat ftit tal-ġimgħat oħra fil-Parlament, iżda l-Gvern għadu bla pjan konkret ta' kif se jsolvi l-problemi tal-overpopulation u tal-għoli tal-ħajja. Il-bżonn ta' bidla fil-modell ekonomiku huwa evidenti u dan ħareġ ċar aktar minn qatt qabel waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-Ministru Clyde Caruana nieda l-konsulenza marbuta mal-pre-budget document. Il-Kamra tal-Kummerċ, l-UHM, il-Malta Employers Association, il-Malta Hotels and Restaurants Association, kol il-Chamber of SMEs fost l-oħrajn talbu l-Gvern biex jindirizza b'mod immedjat il-problemi li ġabet magħha l-esplużjoni fil-popolazzjoni. Madanna kollu l-Gvern għadu mingħajr pjan konkret għal kif se jbiddel il-mudell ekonomiku. Il-popolazzjoni tiżdied, in-numri se jiġri, kien hemm diskussjonijiet anke dal-aħħar ukoll kif il-Prim Ministru qal qed isir xi ħaġa f'dan ir-rigward mill-Ministru Camilleri. Sintendi wieħed jistenna biex jara dan ix-xogħol jkun jista' anke jitkellem fuqu, jiena kif dejjem qed huwa u nibqa' ntenissa milli xnejda dal-aħħar xhur imma naħseb issa ili ormai fuq sentejn intenni l-istess argument illi dan il-pajjiż biex jimxi l-qudiem għal ġid ta' kulħadd irridu naraw illi nipproduċu aktar però banqas nies. Il-Gvern għadu wkoll bla pjan minkejja li hu stess ilu sentejn jgħid li hemm bżonn li l-popolazzjoni tiġi kkontrollata. Imbilli wieħed jiddiskuti u mbilli qed jittieħed da żmien kollu mhux xejn ħażin għaliex importanti li kwistjoni bħal din wieħed jifhimha. Ma naħseb illi anke triq il-qudiem f'dan il-qasam tkun indirizzata. Jaffettwa tal-kwalità tal-ħajja tan-nies iżjed ma ndumu ma naslu għal pjan konkret li qed naraw il-problema fit-traffiku, il-problema fis-settur tas-saħħa. Nifhem dan kollu, m'għandix għalfejn ngħid illi mhux minnu għaliex jiena dejjem sostnejt dan kollu wkoll anke f'intervisti li tajt fis-sajf. Iva, imma xi ħaġa bħal din li titrasforma ekonomija sieħ importanti li kulħadd ikun on board biħsib ċar wieħed ta' fejn dan il-pajjiż għandu jmur. Bil-Ministru Clyde Caruana jinsisti li l-pjan ekonomiku għandu jinbidel bl-għajnuna tal-imsieħba soċjali, meta dawn skont il-UHM lanqas qed jitkellem magħhom. Kif il-kwantità indawruha f'kwalità għal produttività aħjar. U hawnhekk irrid nara għaliex bħala msieħeb soċjali, ħanitkellem għalina bħala trade unions, tajjeb, imdaħlin f'ħafna konverzazzjonijiet, bordijiet, nitkellmu, nissuġġerixxu. Però qatt ma rajt l-imsieħba soċjali jintużaw b'mod prattiku. Intant jum wara l-Prim Ministru qal li l-Gvern irnexxielu jikkontrolla l-inflazzjoni, l-NSO ikkonfermat li fis-sajf reġel bdiet tolli rasa l-kriżi tal-għoli tal-ħajja. Min-naħa tiegħu il-Gvern minflok sab soluzzjoni qal li se jkun qed iwaqqaf l-iskema stabbilta li suppost kellha tikkontrolla l-għoli tal-ħajja. Bil-Ministru Clyde Caruana ma jgħidx kif se jsolvi din il-problema, anzi qal li l-inflazzjoni ġiet ikkontrollata. U dak kollox allura qed jindika li l-inflazzjoni f'pajjiżna issa qabdet rankatura sew l-isfel u mistennija tkompli tinżel. Dwar il-koll għall-Ministru qal li din se tibqa' tiġi intaxxata minkejja l-karba tal-korpi kostitwiti u l-pressjoni kontinwa min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Ministru sa dis-sena stess l-MBA qalet li taxxa m'għandix tkun fuq il-kola, ġifieri mhux meta anke din is-sena. L-MBA, whoever mill-imsieħba soċjali għandhom dritt għall-opinjoni tagħhom, nirrispetta l-opinjoni tagħhom, però għandi dritt ukoll ma naqbilx ma dak li jkunu qegħdin jgħidu. Dan fil-waqt li qal li mhux se jkun hemm riviżjoni dwar kif tinħadem iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Il-kola kienet dejjem dik li kienet, il-metodu qatt ma nbidel, ma nbidilx l-qas taħdi l-amministrazzjoni, dak li ilu jsir għal dar l-aħħar 30 sena għadu jsir u se jibqa' jsir sakemm ma jkunx hemm qbil mod ieħor bejn l-imsieħba soċjali kollha. Il-Ministru qal li mhux se jkun qed isegwi dak li qalu l-MDA biex il-Harmonized Corporation Tax tinżel għal 15%. U meta kien mistoqsi dwar l-espansjoni tat-turisti li jiġu f'pajjiżna, Clyde Caruana farfara fuq il-Ministru Clayton Bartolo. L-Onorevoli Bartolo ġieli semma wkoll il-ħtieġa li l-MTA jibdew anke jiffukaw fuq swieq ġodda li jkollhom turisti li forsi l-spending power tagħhom tkun iktar ogħla, sintendi dan huwa xogħol aktar milli jaqaf il-responsabilità tiegħu huwa xogħol tal-MTA tal-Ministru Bartolo bħala l-Ministru responsabbli mit-Turiżmu. Marija Burċ, Għal Net News.